Nitkellmu ħafna dwar drittijiet tal-persuni b'diżabilità u l-Ministeru għall-Edukazzjoni impenjat bis-sħiħ biex tassew ikollna edukazzjoni li tasal għand kulħadd. Saħqet dan il-Ministru għall-Edukazzjoni Justyne Caruana fl-ewwel żjara uffiċjali tagħha fl-istituzzjoni edukattiva Guardian Angel Resource Center fejn iltaqat ma' studenti, edukaturi u LSEs kollha ta' dan iċ-ċentru u rat mill-qrib ix-xogħol u l-ħidma tagħhom. Il-Ministru sostniet li l-ħidma tal-Ministeru se tiffoka fuq prinċipju kruċjali fejn se tara li l-edukazzjoni inklusiva hija dritt fundamentali ta' kull tifel u tifla. Però l-Ministeru tal-Edukazzjoni impenjat bis-sħiħ biex tassew ikonna edukazzjoni illi tasal għand kulħadd. Allura il-faċilitajiet, l-infrastruttura, però wkoll iktar tagħlim li jkun jista' jasal fid-djar tagħna speċjalment fil-kuntest tal-isfidi tal-pandemija. Allura iktar edukazzjoni inklusiva bis-sħiħ. Iċ-ċentru tar-riżorsi Guardian Angel hija skola li tilqa' fiha studenti li l-età tagħhom tvarja bejn il-11 u s-16 sena u għandhom diffikultajiet severi ta' tagħlim. F'dan iċ-ċentru jiġu malma ħiliet importanti tal-ħajja li jgħinuhom isiru aktar indipendenti. L-ambjent tal-iskola huwa uniku u attrezzat minn taqsima tal-ħiliet, diversi laboratorji fosthom tal-ikel, tax-xjenza, tat-teknoloġija tal-informazzjoni, tad-disinn u t-teknoloġija u kmamar multisensorjali. Waqt iż-żjara l-Ministru kienet akkumpanjata mill-kap tal-iskola Darlene Borg fejn irringrazzjat lil ħaddiema ta' dan iċ-ċentru tal-ħidma u d-dedikazzjoni tagħhom. Minn hawnhekk nixtieq nirringrazzja lill-għalliema, il-Learning Support Educators u lit-tim kollu li jaħdem hawnhekk f'dan iċ-ċentru ta' riżorsa. Minn qalbi ngħidilkom grazzi u ejja nkomplu sabiex flimkien ngħinu lil dawn lill-istudenti. Flimkien mal-kap tal-iskola ingħaqdet bil-messaġġ tagħha direttur ġenerali tan-National School Support Services Justyne Caruana fejn saħet fuq l-importanza li narfu l-abilità minflok id-diżabilità tal-individwu. Nixtieq inwassal il-messaġġ li naraw l-abilità fil-persuni li għandhom diżabilità biex ikunu jistgħu jkunu inklużi aktar fil-ħajja tagħhom ta' kuljum.